Sfortunatament fi żmien tal-lum qegħdin naraw kif għandek persuni li jippruvaw jieħdu vantaġġ mis-sitwazzjoni. Vantaġġ fejn jagħmlu attakki fuq livell ta' cyber fejn huma jkollhom jattakkaw kemm il-pajjiż u anke persuni individwali. U għal daqstant li bħala pajjiż għandna strateġija sabiex bekk nassiguraw cyber security tal-ogħla livell għal dawk il-persuni kollha li jkunu qegħdin jagħmlu użu mill-internet u anke mid-dinja diġitali. Dan ifisser illi jekk inti għandek persuni li qegħdin jagħmlu online shopping, irridu nassiguraw is-sigurtà tagħhom. Jew inkella jekk għandek nies li qegħdin jagħmlu transazzjonijiet tal-bank, hemmhekk ukoll importanti li nassiguraw is-sigurtà. U fejn tidħol id-dinja diġitali u s-sigurtà f'dan l-aspett, ikkollaborajna flimkien mal-Interpol u anke mal-Pulizija ta' Malta sabiex bekk inwaslu messaġġi speċifiċi fejn jitluq il-perikli li jeżistu fid-dinja diġitali kollha kemm hemm.